Ix-xogħol fuq il-binja taċ-ċentru tar-riżorsi ġewwa l-kampus tal-ħal ġdid tal-MCAST għaddej ġmielu u daħal fl-aħħar fażi tiegħu. Dan il-proġett b'investiment ta' 10 miljun euro jinvolvi medda ta' art ta' 2300 metru kwadru u 4 sulari. F'din il-binja se jkun hemm diversi faċilitajiet u servizzi għall-istudenti fosthom żewġ spazji għall-esebizzjoni, awditorium, 14 l-uffiċċju għad-diretturi u għall-managers, żewġ boardrooms, 16 klassi, kafetterja, librerija maqsuma fuq żewġ sulari kif ukoll spazju fejn wieħed jista' jaħdem u jistudja u jilgħab. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru Owen Bonnici fisser l-importanza dan l-investiment biex inkomplu nżviluppaw l-ambjent fiżiku kif ukoll ninvestu fl-istudenti u fl-edukaturi tagħna. Ma' dan il-ħsieb ingħaqad il-prinċipal tal-MCAST James Calleja. Hawnhekk se jkollna l-librerija u spazju fejn l-istudenti tagħna jistgħu tranquillament joqogħdu jistudjaw, jaqraw jew jieħdu għajnuna individwali mill-għallima tagħna. Però dil-binja se tmur ortri minn hekk, dil-binja se tkun miftuħa l-komunità. Dil-binja se tkun miftuħa il-ġranet kollha tal-ġimgħa u l-ħin kollu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici tkellem f'kuntest li bosta studenti qed jażlu korsijiet vokazzjonali u għalhekk kien importanti li l-MCAST jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet neċessarji sabiex jikber u jimxi l quddiem. Idea ta' din il-binja hija li tkun aċċessibbli kompletament tal-komunitajiet. Ma tkunx biss binja tal-istudenti u tal-edukaturi, manka ta' min joqgħod fil-komunitajiet li għandna f'Malta u Għawdex. Li ħad tkun miftuħa 24/7 ġifieri ħin kollu u se toffri riżorsi biex kull min jixtieq jiġi hawnhekk u jgawdi mis-servizzi li kollha din il-binja jkun jista' jagħmel hekk.